Il-Ministru tat-Turiżmu Giulia Farrugia Portelli tibqa' ma taċċettax l-istedina ta' Net Television biex tiddibatti ma' deputat nazzjonalista Robert Arrigo. Net Television bat stedina lill-Ministru biex tattendi fuq il-programm Net Live ta' Robert Cremona li qed jagħti spazju għal dibattiti bejn deputati tal-Gvern u dawk tal-Oppożizzjoni dwar temi kurrenti u importanti għal pajjiż. Iżda l-assistenta ta' Farrugia Portelli għall-ewwel stedina tagħna qalet li fil-jum u l-ħin li stedinnija il-Ministru kellha impenji oħra. Għaldaqstant aħna għamilna stedina miftuħa lill-Ministru biex tagħżel il-jum li fih tixtieq tiddibatti mal-kellim tal-Oppożizzjoni dwar it-Turiżmu Robert Arrigo. Din il-ġimgħa kellna l-opportunità nistaqsu direttament lill-Ministru jekk kienx biħsieba taċċetta l-istedina tagħna. Ministru se taċċetta l-istedina tagħna biex tiddibatti ma' Robert Arrigo? Batrilek stedina. Sissa għadna ma netajniex appuntament jew konferma li tixtieq tattendi. Data li tajt li kienet data meta ħu paċenzja, istaqsi. U tippretendi li ma nwieġbekx. Jekk saqsejtni biex inwieġbek, qed inwieġbek. U kif weġbuk diġà mill-Ministeru fil-ħin li inti indikajt kelli impenn ieħor uffiċjali tal-Gvern. Grazzi. Tajt option li tista' tiġi any day, any time this week, next week. Sallum il-Ministru Giulia Farrugia Portelli għadha ma tatx tweġiba dwar meta jew jekk hix beħsieba taċċetta l-istedina ta' Net Live. Il-Ministru tat-Turiżmu fl-aħħar jiem kienet fiċ-ċentru ta' dibattitu jaħraq wara li ħarġet tħabbar serje ta' attivitajiet tal-miliet fil-belt f'nofs pandemija bil-Ministru tas-Saħħa evidenti li ma kien jaf xejn dwarhom. Anke s-sidin tal-ħwienet fil-kapitali qed jgħidu li l-istess kliem tal-Ministru ħoloq aktar ħsara mill-li ġiet għaliex nissel konfużjoni.